mistoqsija li qed jisaqsuha f'na nies. Inti li tikkontesta għall-leader tal-Partit Laburista? Aħna għandna leader jismu Joseph Muscat. U Joseph Muscat se jibqa' jmexxi l-Partit Laburista u lill-Malta għal ħafna aktar żmien. Imma il-mexxej tagħkom qed jgħid u qala repetutament se nitlaq, irrid nitlaq. F'xi ħin mhux se tarawni aktar, inti teskludija li eventwalment wara li jitlaq jew jekk jitlaq. Tipprova toħod l-postu? Mark, inti taf daqsi li l-Prim Ministru dan l-aħħar għamel dikjarazzjoni waħda wara l-oħra fejn qal li huwa mhux biss fil-ġranet li ġejn se jippreżenta budget, se jibqa' hawnhekk biex jimplementah u se jibqa' fostna imexxina mhux biss bħala partit imma bħala pajjiż illi tant għamel ġdid ġiet għalih matul l-aħħar snin. Ok, mhux issa ma teskludja li xi darba toħroġ. Kif rajtu fil-biografija, għandi xort il-Prim Ministru f'dani b'ministeru wiesa u importanti ħafna. Jiena ffukat sabiex inwettaq dak li jixtiequ minn in-nies.